Grazie Peter, mela, ħna naraw il-highlights tal-partita qabel ma nikkonkludu mill-naħa tagħna din ix-xandira diretta li kellna flimkien ma' Pippo Psajlan bdew insegwu l-azzjonijiet tal-partita. Dan huwa il-gol tal-vantaġġ għall-Sliema skurjat propju mill-plejer li għadwa kemm intervistajna. Għed Magrion f'overend il-gol tal-vantaġġ u ħebxej. Għal-Sliema Wanderers. Dan huwa it-tnejn b'xejn, gowl ta' Arsenio. Tnejn b'xejn għal Sliema hawnhekk l-indikazzjonijiet kienu diġà bdew juru kollha li l-partita kienet se tkun waħda għat-telha. Għal tim ta' Hibernians. Tieni taqsima. Iktar azzjonijiet, hawnhekk xutt ta' Bastos illi Sanchez laqata' jibda l-huwa l-gowl illi ta' tama lill-Hibernians, cross perfetta De Gabriele, first timer perfett, saħħa perfetta ta' De Souza li jelep għal-kollox lill-lagu. Però fi 3 minuti reġa kollox l-istess hemmhekk għaliex. Azzjoni li bdiet minn free kick veloċi ħafna għal Sliema, araw. Għawad. Wallum ma daħalx l-ewwel darba, daħal però t-tieni darba.